Il-Parlament approva b'mod unanimu l-proġett ta' reġenerazzjoni tal-korsa ta' Żwiemel fil-Marsa. Permezz ta' dan il-proġett, il-korsa se tgħaddi f'idejn il-privat b'konċessjoni għal 65 sena. Minn dan il-ftehim, il-Gvern se jdaħħal €1,000,000 kull sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima spjega kif bħala parti minn dan l-investiment, il-konsorzju privat se jkun marbut jagħmel investiment ta' €28 miljun fl-infrastruttura sportiva fil-Marsa. Illum qiegħda fi stat dilapidat li ħadd tiġi riġenerata jkollok erja sieħa b'investiment fl-aspett sportiv biss ta' madwar €28 miljun li permezz tiegħu id-dilettanti u l-isportivi kollha tal-tiġrid ta' Żwiemel ħajkun qegħdin jibbenefikaw. Il-korsa se tkun kapaċi tilqa' ma' 3400 persuna. Fil-waqt li se jibnew ukoll spazji miftuħa kif ukoll park għall-familji. Barra minn hekk se tinbena faċilità kontra doping kif ukoll spazju għal 1200 karozza. Dr. Grima fisser ukoll kif wara konsultazzjoni wiesa ma' numru ta' stakeholders ġew assigurati numru ta' benefiċċju għal ġirrejja, fosthom li jiżdiedu l-premijiet ta' tiġrijiet b'10% li jkomplu jiżdiedu bi 3% kull sena. Din iż-żieda se tiġi salvagwardjata billi l-prezz biex wieħed jirkeb iż-żiemel jibqa' l-istess. Is-Segretarju Parlamentari spjega wkoll li minn barra r-reġenerazzjoni tal-korsa, il-korsa nifisha se tikber hekk kif intlaħaq ftehim mal-klabb tal-Polo. Wasalna fi ftehim mal-Malta Polo Club għal-modalità tal-użu tal-faċilitajiet sportivi li tiġi qegħdin jużaw, ħajkun hemm upgrade tal-faċilitajiet kollha sportivi, il-korsa ser tkun qiegħda tikber, se jsir investiment qawwa ħafna f'dak li għandu x'jaqsam anke bħala l-wiċċ tal-korsa. ċowe pereżempju fejn bħalissa jintlab il-polo, aħna qegħdin naraw li ħajinżera it-terf. Il-konsorzju se jkun marbut li jwettaq il-proġett kollu f'4 snin. Bl-ewwel fażi, dik tal-faċilitajiet sportivi trid titlesta fi żmien 18-il xahar. Wara konsultazzjoni ma' diversi għaqdiet tal-annimali u l-konsorzju, il-proġett mhux se jinkludi faċilità għat-tiġrijiet tal-klieb. Kien hemm qbil li propju tiġrijiet tal-klieb ma jitlux f'dan il-proġett bħala gvern ħassejna li għandna nimxu mar-rieda l-volontà tal-partijiet kollha involuti. Dr. Grima spjega li permezz ta' din ir-reġenerazzjoni qed ikompli jissaħħaħ l-impenn tal-gvern fil-qasam sportiv fil-waqt li jmassimizza r-ritorn fuq l-art. Naħseb li dan huwa kollu xhieda kemm bħala gvern aħna rajna illi insaħħu is-settur sportiv ġewwa pajjiżna, però fl-istess waqt il-poplu tal-art għax din hija art tal-poplu ħajkunu qed jieħu ritorn illi huwa wieħed li tista' tgħidu bħala ritorn ġust. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.